konna spiċċat id-diska bażikament u malli eżatt spiċċat id-diska u xelu d-daw li kulħadd qambil wifqa ma tafx għajmin kulħadd niżel li jittaraġ. B'daqqa waħda esplużjoni kbira, tipo m'għandix idea x'ġara, split of a second kulħadd kwiet, kulħadd beda jirreġistra x'ġara. U f'daqqa ovvjament kulħadd tiwerzaq jibki jifhem dat it-tis li kien hemm tfal ta' 13, 14, kien hemm ħafna minnhom bla ġenituri, jiġifieri kienu taf kif tliet fajliet. Xejn, kulħadd jiġri u provajna noħorġu mill-iktar exit bitin tagħna ovvjament. U kien hemm ħafna ġen u dilek gżiet kulħadd qed jippressa u jipprova jitħafet fuq xulxin u kulħadd beda jdur lura. Kien hemm xi 10 jgħidulna ma tistgħux noħorġu minn hawn. Għajna x'inna msomma ninqala u ħriġna minn exit oħra u kull ma rajt għajnejh quddiem għajnejja tri. Id-demm malar, hekk taqtir tad-demm tipo żgur li weġġa xi ħadd. Żrabem mal-art u ċaktar ta' minn beda jiġri biex jaħrab il-barra. U mbagħad raġel dak impressjonani jgħajjat ran there has been a bomb. U fem, toħroġ barra u stipruħa kisa keda fix-xena ta' Pariġi. Pulizija, sereni, ħadd ma jafx xaqbad jagħmel, tal-biża tri. Għax inti dejjem tara fuq it-television u hekk taf kif dejjem tara n-news u għax mietu tant. U x'intasal fiha bej il-ħin ma jkunx irid jgħaddi u bej qastinduna kif għadda. Aħna naħseb konna minn tal-ewwel li ħriġna żin infadal ħafna nies maqbudin ġewwa. Imxejna daqsxejn il-bot biex taf kif jisu tagħti ċans l-affarijiet jikwitaw bqajna fil-viġinanza x'għana kellna l-karozza fil-car park. Però l-problema kienet li ma stajniex nitlu għall-karozza għax ma bdewx iħallu n-nies jitilgħu il-fejn kienet il-bomba xi kienet fil-foyer ta' fejn tikidbu. U kienet eżatt tagħti għall-entrance tal-car park. U mbagħad tibda tirrealizza li ifhem il-pulizija kienu mill-ewwel hemm sakemm ħriġna mill-arena aħna kien diġà hemm xeba pulizija u hekk. U tibda tipprova tara l fejn jidderuġu in-nies għax inti tiġri u m'għandekx idea fejn sejjer. U mbagħad kien hemm l-announcement ovvjament to evacuate the area. Tajni jisu 15 minutes chance biex l-affarijiet tara li jikwitaw li mħajr jiġri xejn minn da seta' ġara ma taf kif ma tidħolx fiha mill-ewwel. U provajna nitilgħu il-fuq u minn hawn minn xxielna. Imma ġifieri aħna utilajn lejn il-parking nisma' l-art, nisma' mal-pulizija, ġifieri bid-demm ħirex minħalqhom u minn widnejhom. Considering aħna konna daqsxejn għax anke tara l-kumment ta' nies fuq Facebook u hekk kien hemm minra affarijiet ħafna iżjed minna. Billejl spiċċajna qasirqadna sa sej għax ovvjament imbagħad malli morna d-dar naraw in-news u hekk naraw x'ġara u x'ma ġarax ġifieri tgħid x'jista' jkun. Strajna daqsxejn u issa looking forward ħafna biex naslu d-dar. Imna alla kienet l-aħħar ġurnata bla gosta xejn. Ovvjament għadna daqsxejn bil-qata imma on the whole seta' ġietna lilna speċjalment ħafna art.